F'dawn l-4 snin f'Għawdex iffukajna fuq il-ħolqien tax-xogħol, iż-żieda fl-attività ekonomika fosthom fit-turiżmu, aktar opportunitajiet fl-edukazzjoni għat-tfal u għaż-żgħażagħ, inizjattivi ġodda fil-qasam soċjali u titjib tal-ambjent. Illum il-ħaddiema f'Għawdex żdiedu fuq dawk li kienu fl-2008. Il-qatt huwa anqas għal kull 100 persuna taħdem f'Għawdex fl-2008 illum għandna 105. L-impjiegi żdiedu għaliex ħdimna għalihom flimkien ovvjament mas-settur privat. L-employers f'Għawdex f'dawn l-aħħar 4 snin talbu lill-ITC biex tibatilhom 2290 ħaddiem biex jaħdmu magħhom. U l-ITC sabet post tax-xogħol lil 700 ħaddiem permezz tal-placement dirett. Kważi 4000 ħaddiem attendew korsijiet tal-ITC, kellna wkoll 700 mara u li gawdew mill-iskema ta' tnaqqis ta' sena mill-income tax għaliex baqgħu f'impjieg. Sa issa 230 sit ta' negozju f'Għawdex gawdew mill-iskema Micro Invest. Dawn qed jinvestu 2 miljun euro u se jiffrankaw aktar minn miljun euro fit-tnaqqis fl-income tax. Għat-tfal u żgħażagħ irranġajna l-iskejjel, għamilna skola ġdida sekondarja għal 700 student, għamilna l-Istitut tal-Istudji Turistiċi ġdid, 2 ċentri ġodda tal-MCAS u żieda fil-faċilitajiet għall-istudenti taċ-ċentru tal-Università f'Għawdex. Illum l-istudenti li jkomplu bl-istudji fl-Università huma id-doppju tal-li kienu 10 snin ilu. L-istudenti kollha li jistudjaw Malta qed jingħataw għajnuna oħra ta' 400 euro kull 3 xhur u dan minn barra l-istipendju. Saħħaħna s-servizzi tas-saħħa b'taqsima ġdida ta' radioloġija. Il-pazjenti qed jinqdew Għawdex b'apparat ġdid u modern li hu illinkjat mal-Isptar Mater Dei. Bdejna il-Breast Screening Program u sa issa għandna madwar 500 mara illi diġà għamlu mammogram bl-apparat ġdid illi għandna fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. F'anqas minn sena saru aktar minn 1400 CT scan. Neħħejna kemm stajna l-iskariċċa l-Malta u partikolarment għal persuni li għandhom il-kanċer. Bnejna mill-ġdid diversi toroq arterjali inklusi triq mir-Rabat għal San Lawrenz, it-triq ta' Xlendi, it-triq ta' Pinu, it-triq mix-Xatt sax-Xewkija u issa qed titkompla wkoll mix-Xewkija sar-Rabat. Bnejna wkoll it-triq ta' Dwejra, triq tar-Ramla u għamilna bosta toroq residenzjali oħrajn. Qed noħolqu aktar spazji għal familji bit-tisbieħ pereżempju tal-Villa Randin, il-ġnien ta' 3 oljiet f'Marsal Forn, l-imġar Grove taħt Ċambrex Xatt u qed isiru xogħlijiet oħra fil-qortin tax-Xara, il-qortin ta' Esopu fin-Nadur u l-Ulysses Grove fix-Xewkija. Sebbaħna ir-roundabout u soft areas u l-kampanja qed insebħuha aktar bil-bini mill-ġdid ta' diversi ħitan tas-sejjieħ. Komplejna il-proġett ukoll tar-restawr tas-swar taċ-Ċittadella. Ġew restawrati torrijiet storiċi, il-Kappella ta' Santa Ċiċilja, id-dar tal-Gran Mastru fid-daħla tar-Rabat, statwi, niċeċ u anke siti oħrajn. Bdejna il-proġett taż-żewwieqa waterfront. Għawdex qed nibdluha fi gżira ekoloġika u qed nużaw aħjar ir-riżorsi naturali. Fil-fatt sar tindif fatta widien ġew irranġati il-qoħ tal-ilma u imbnew ġibjuni ġodda li permezz tagħhom il-ħażna tal-ilma tax-xita għall-bdiewa żdiedet. Għamilna kampanji edukattivi dwar żvilupp sostenibbli, qassamna 13,000 water saving kit lil familji Għawċin, żidna il-sistema ta' pannelli fotovoltaiċi fuq il-bejt tal-Ministeru u llum nistgħu ngħidu li għandna 325 familja Għawċija illi ingħataw għajnuna finanzjarja biex xtraw solar water heaters jew PV panels. Qed nibdlu il-farm tal-Gvern f'ċentru ta' innovazzjoni fix-xjenza rurali u ħarsien ambjentali. Lestejna il-biċċerija, saħħaħna it-turiżmu b'aktar reklamar, ġibna cruise liners jieqfu qrib Għawdex. Illum il-gżira tagħna hi rikonoxxuta bħala destinazzjoni popolari fil-qasam tad-diving. Organizzajna attivitajiet kulturali u anke saru konferenzi internazzjonali ġewwa Għawdex.
Żdied u ser ikompli jiżdied l-ispazju għal karozzi fuq il-vapuri tal-GoTo Channel, saret sistema kompletament ġdida ta' trasport pubbliku f'Għawdex, u rrid ngħid ukoll li fil-qasam soċjali twaqqaf l-ewwel ċentru biex jgħin familji illi jkunu għaddejjin minn diffikultajiet. Bdejna il-programm Home Start, ftaħna iċ-ċentru Santa Marta għal persuni b'diżabilità li joffru s-servizzi kollha taħt saqaf wieħed. Saħħaħna servizzi personalizzati għall-anzjani fid-djar tagħhom. Ħdimna biex int tgħix aħjar f'Għawdex, biex jiżdidulek l-opportunitajiet f'Għawdex, biex żidna in-negozju f'Għawdex minkejja il-kompetizzjoni, biex f'Għawdex ikollna ambjent isbaħ u biex nofru servizzi aħjar f'Għawdex fl-edukazzjoni u fis-saħħa.